L-Għaqda Dinjija tas-Saħħa bħalissa tħares lejn 9 vaċċini differenti li jistgħu jipprevjenu l-coronavirus fid-dinja. Buħut minnhom ġew waslu f'fażi importanti tat-testjar sabiex eventwalment ikunu jistgħu joħorġu fis-suq. Għal dan is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci waqt il-programm 360 fuq 1 it-tlieta filgħaxija. Fil-programm preżentat minn Colin Degwara, il-Professur Gauci spjegat kif Malta naqdet flimkien ma' diversi pajjiżi Ewropej sabiex meta joħroġ l-ewwel vaċċin pajjiżna jkun jista' jixtrih. L-Għaqda Dinjija tas-Saħħa fatti qiegħda tħares lejn 9 tipi ta' vaccines li diġà għaddew mis-second phase u anke third phase clinical trials biċċiet minnhom. Malta ingħaqdet mal-pajjiżi l-oħra tal-Ewropa f'dak li ngħidulu joint procurement, jiġifieri aħna l-pajjiżi Ewropej ingħaqadna kollha flimkien biex aħna nkun nistgħu nixtru vaccine għaliex meta inti tingħaqad flimkien huwa ta' benefiċċju kbir speċjalment għal pajjiżi bħal Malta fejn inti ħajkollok iktar forza ta' numru ikbar ta' pajjiżi qegħdin jingħaqdu flimkien allura għandek iktar ċans li inti jkollok vaccine li tkun iktar kmieni u anke bħala prezz li tkun tajjeb. Fil-jum tal-Erba' daħlu miżuri marbuta mad-diskoteki fost oħrajn, dan apparti li hemm miżuri ġodda brabta mal-użu obbligatorju tal-ilbis tal-maskri. Għal dan il-Professur Gauci qalet li b'din il-miżura kruċjali tal-ilbis tal-maskri mistennija titnaqqas it-trasmissjoni tal-virus minn persuna għall-oħra. Issa qegħdin f'sitwazzjoni fejn kull pajjiż qed juri evidenza li meta jkun hemm l-użu tal-maskri u jintużaw sew, jintlibsu sew, hemmhekk tista' tnaqqas ir-rata ta' trasmissjoni. Barra minn hekk hija rrakkomandat li tintlibes il-maskra wkoll f'postijiet fejn hu diffiċli tinżamm id-distanza soċjali. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika saħqet ukoll li wieħed irid jidra jgħix b'din is-sitwazzjoni u f'kelm oħra jadatta għalija, iżda dejjem irid iżomm f'moħħu s-saħħa tiegħu u saħħet dawk in-nies meqjusa bħala vulnerabbli. Rridu nsibu s-soluzzjonijiet kif il-ħajja tagħna tibqa' mixja l qudiem imma dejjem li aħna jkun hemm il-kontroll u anke li nkunu qegħdin nipproteġu lilna nfusna u iktar dawk in-nies li huma iktar friskju.